Iż-żgħażagħ u l-anzjani Maltin għandhom ħsibiet totalment differenti dwar diversi aspetti u temi li jolqtu direttament lill-poplu. Differenzi li joħorġu biċ-ċar b'mod partikolari fejn tidħol il-politika, ir-reliġjon u l-istil ta' ħajja. U ma dawn ftit mill-ħafna punti interessanti li ħarġu minn stħarriġ xjentifiku li sar għat-tieni darba f'pajjiżna, stħarriġ li ħaħsibu il-lecturer Vincent Marmara li huwa espert tal-istatistika. L-istħarriġ sar fost ftit iktar minn 1000 persuna li għandhom il-fuq minn 16-il sena. Id-dettalji kollha ħarġu waqt it-tieni edizzjoni tal-Konferenza Nazzjonali organizzata mill-Uffiċċju tal-President ta' Malta George Vella, konferenza bit-tema l-Istat tan-Nazzjon. Temi bħall-ambjent, il-medja, il-materjaliżmu, il-politika, l-istituzzjonijiet, ir-reliġjon, il-kontabilità u l-għaqda jew nuqqas tagħha bejnietna. Dawn huma temi importanti ħafna ħafna. George Vella spjega li dan ir-ritratt tal-Malti se jkun riżorsa bżonjuża snin li ġejjin. Il-President stqar li t-temi u s-suġġetti huma maħsuba fuq dak li sirna nafu dwarna nfusna s-sena li għaddiet, fejn hu interessanti li wieħed iħares lejn l-iżviluppi u l-impatt fuq kif jaħsbuha ċ-ċittadini. Is-soċjetà li fiha ngħixu mhix waħda statika, imma waħda li komplet tinbidel u tadatta ruħha ċirkostanzi ġodda. Tajjeb ukoll li nżommu f'moħħna li mhux qed inħarsu biss lejn kif jaħsibha il-Malti fuq diversi temi, iżda anki indagajna fir-raġunijiet għaliex jaħsibha hekk. Fost l-istatistika interessanti li ħareġ minn dan l-istudju xjentifiku wieħed jinnota li l-poplu kien jagħti iktar importanza lil politika qabel l-elezzjoni ġenerali u issa iħoss li l-politika hija inqas importanti għalih. U għalkemm għadha kemm għaddiet l-elezzjoni hemm iktar nies li jkunsidraw li jbidlu l-vot tagħhom f'elezzjonijiet futuri. Mill-Istat tan-Nazzjon ħareġ ukoll li l-inflazzjoni qed tħalli impatt fuq il-poplu għaliex kien hemm żieda fost dawk li qalu li s-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom illum hija qar minn kif kienet is-sena l-oħra. Żieda wkoll fil-persuni li jaħsbu li l-midja Maltija qed tiddiskuti suġġetti li jkonċernawhom. It-televiżjoni sar l-iktar sors importanti li minnu n-nies jieħdu l-informazzjoni f'termini ta' aħbarijiet. Matul il-preżentazzjoni tiegħu Vincent Marmara spjega kif il-maġġoranza tal-poplu jemmen falla iżda ma jagħtix l-istess importanza lir-reliġjon. L-għaċċa l-festi tar-raħal jinħass filwaqt li l-festi huma l-iktar ħaġa importanti tal-kultura Maltija. Lobondi fetaħ din it-tieni edizzjoni tal-Konferenza Nazzjonali l-Istat tan-Nazzjon fejn spjega li din l-inizjattiva mistennija tkompli biex l-istampa dwar min aħna u x'aħna tkompli iktar tkun ċara biex inkunu nafu fejn sejjer dan in-nazzjon.